Sitt pajjiżi tan-naħa t'isfel tal-Unjoni Ewropea ffirmaw dikjarazzjoni ta' Malta dwar il-qasam tat-teknoloġija magħrufa bħala DLT sabiex jikkoperaw flimkien dwar dan il-qasam diġitali. Id-dikjarazzjoni ta' Malta kienet xprunata mis-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri li fisser dan il-jum bħala wieħed storiku importanti għal Malta. L-lum kienet ġurnata importanti u storika għall-aspett ekonomiku diġitali ta' Malta fejn Malta bħala l-iżgħar pajjiż issa rnexxinna nikkonvinċu wkoll 7 pajjiżi oħra li jmissu mal-Mediterran, ġifieri l-pajjiżi kollha li jmissu mal-Mediterran tal-Unjoni Ewropea fosthom pajjiżi bħal Spanja u Franza li iffirmaw dikjarazzjoni fejn aħna timmexxu dikjarazzjoni fuq is-settur tal-blockchain u l-ekonomija diġitali. Din id-dikjarazzjoni hija l-ewwel waħda tax-xorti tagħha u hija mmexxija minn Malta, l-ewwel pajjiż fid-dinja li daħħal liġijiet li jipprovdu qafas regolatorju għal teknoloġija DLT. Is-7 stati membri tal-Unjoni Ewropea li qablu li jippromovu u jaħdmu iżjed flimkien fil-qasam tal-blockchain huma Malta, Franza, il-Greċja, l-Italja, il-Portugal, Spanja u Ċipru. Is-Segretarju Parlamentari qal li permezz ta' din id-dikjarazzjoni il-ħidma li saret f'Malta se tinfirex fuq livell Ewropew biex tiġi aċċettata wkoll minn pajjiżi oħrajn. Hija importanti għaliex issa dak li qed nagħmlu m'għadux aspett lokali biss, imma ġie aspett Ewropew. U dik hija kienet il-mira tagħna sa mill-bidu nett li fi ftit żmien inkunu nistgħu mmexxu dan is-settur fuq livell Ewropew. Waqt l-istess laqgħa s-Segretarju Parlamentari ħabbar li Malta kienet ikkonfermata bħala l-pajjiż li jospita s-summit tal-pajjiżi tan-naħa t'isfel tal-Mediterran dwar l-ekonomija diġitali li se jsir is-sena d-dieħla. Kienet opportunità tajba li nħabbru li s-sena d-dieħla ħankunu qegħdin nospitaw l-ewwel summit tal-Med7 ġewwa Malta. Dan huwa summit fejn ħankunu qegħdin nistiednu l-pajjiżi kollha u l-counterparts ministri tiegħi ta' dawn il-pajjiżi sabiex niddiskutu din l-ekonomija diġitali minn ġewwa pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari żied illi flimkien mal-intelligenza artifiċjali u l-Internet of Things, it-teknoloġija DLT għandha l-possibilità li tirrevoluzzjona l-istil tal-ħajja u għalhekk huwa kruċjali li dan ir-reġjun ikun fuq quddiem nett ta' din ir-rivoluzzjoni.